Aktar minn 70% tan-nies li jaħdmu jemmnu li trade unions għandhom irwol importanti fis-soċjetà Maltija. Dan irriżulta mill-ewwel stħarriġ nazzjonali dwar il-qagħda ta' trade unions f'pajjiżna u l-perċezzjoni tan-nies dwarhom. Waqt li varat ir-rapport, il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preca fisret kif l-istħarriġ jindika futur prosperu għat trade unions Maltin. Dan fil-waqt li joffri bażi xjentifika għal miżuri futuri tal-istess unions. Fost l-aktar aspetti interessanti tal-istħarriġ, Manuel De Bono li mexxa r-riċerka semma l-fatt li teżisti relazzjoni qawwija bejn il-livell ta' edukazzjoni u l-sħubija fi trade unions. Huwa evidenti li aktar ma' persuna tavvanza fl-istudji tagħha aktar jiżdied iċ-ċans li din tissieħeb fi trade union. Filwaqt li iktar minn 45% tal-persuni msieba fi trade unions huma professjonisti, il-ħaddiema bla sena jammontaw għal inqas minn 25%. L-istħarriġ jindika wkoll differenza qawwija bejn is-sessi. Filwaqt li l-maġġoranza tal-membri rġiel jagħmlu xogħol manwali, in-nisa li jaħdmu f'uffiċċju jiffurmaw l-ikbar parti ta' membri femminili fi trade unions Maltin. Jirriżulta wkoll li t-tendenza ta' nisa msieħba fil-unions qiegħda kull ma jmur tiżdied, b'kuntraст għas-sħubija tal-irġiel li qed tonqos bil-mod. Kif mistenni, is-settur pubbliku huwa s-sors primarju tal-impjegati membri fi trade unions għalkemm tirriżulta wkoll relazzjoni bejn il-kobor tal-kumpaniji privati u n-numru tal-ħaddiema msieħba. Ir-rapport iħares ukoll lejn ir-raġunijiet għalfejn persuna tagħżel li tkun membru fi trade union jew le. Il-ħarsien mid-diskriminazzjoni u t-titjib fil-kundizzjonijiet kienu l-aktar żewġ fatturi li jħeġġu n-nies jissieħbu f'union. Mill-banda l-oħra n-nuqqas interess, in-nuqqas ta' għarfien u l-projbizzjonijiet jikkontribwixxu l-aktar għan-nuqqas ta' sħubija. Evidenti kienu koll il-fatt li l-part-timers mhumiex milħuqa biżżejjed mit-trade unions. Dan imur jitfid mal-fatt li huma biss terz tan-nies li jaħdmu li huma msieba f'xi trade union partikolari. Indikazzjoni ċara li trade unions Maltin għandhom ħafna fejn jimirħu biex tejbu l-operat tagħhom. Ir-rapport tal-Forum Nazzjonali tal-Unions Maltin kien imħejji bil-kollaborazzjoni taċ-Ċentru għall-Istudju tax-Xogħol fih dan l-Università ta' Malta, l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika u l-Fondazzjoni tal-President għall-Ġid tas-Soċjetà.